il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull fil-ħodu l-oħra l-sin. Ja mulejja nizikħaj għalix int tal-ħajja s-sid fik is-seta fik il-ħnina int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti ejjew l-għunet nixtieqilkom l-għodwa tajba, inġbarna biex niltaqgħu mal-mulej f'din l-Ewkaristija, ejjew nitħejjew kif jixraq billi b'umiltà u fi skiet ta' qalbna nitolbuh jaħfrinna ħtijietna. Mulej aħna nafu kemm tħobbna, imma ħafna drabi provajna nimlew ħajjitna b'dak li tad-dinja u għal dan ngħidulek mulej ħniena. Mulej inti semmalna l-kelma tiegħek, il-kelma tal-verità, però ħafna drabi iktar kellna ċans nisimgħu ilħna oħra milli l-vuċi tiegħek li tissalvana u għalhekk ngħidulek Kristu ħniena. Mulej inti tagħtina lilek innifsek fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħek, imma ħafna drabi iktar kellna ħejn għal l-affarijiet tad-dinja milli biex nieħdu sehem fil-quddiesa u għal dan nitolbuk mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall rwieħ ta' ħutna Margarita, Giuseppe u Joseph Camilleri. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int il-għajnuna u l-qawwa tagħha għax m'għandix ta' moħra ħlif il-grazzja tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Ġenesi. Qal Alla, jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjeq ħajjin u jittajru t-tjur fuq l-art fil-wesa ta' smawiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżud bl-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom u ra Alla li kien tajjeb u dalam u sabaħ il-5 jum. Qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejjeq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom u hekk sar. U għamel Alla il-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u l-ħlejjeq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom u ra Alla li kien tajjeb. Qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura ta' ġbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbijietu, fuq ġbija tal-Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u oktru u imlew l-art u aħkmuha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha ikunu Alla għajxien tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja. Natihom il-ħaxix kollu waħdar għall-għajxien tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel. U wara, kollox kien tajjeb ħafna.
u dalam u sabaħ is-sitt jum. U hekk intemmu is-sema u l-ard bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. U bierak Alla is-seba' jum u qadsu għax fih u waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Dan hu nisel is-sema u l-ard fil-ħolqien tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn is-smewijiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla miltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġlejh qedlu, in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, la safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li terra fil-baħar. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Iġbid li qalbi mulej lejn il-preċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw li xi wħud mid-dixxiepli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulejn, għax il-Fariżej u l-lowt kollha biex iħarsu t-tradizzjoni ta' missierietom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħaslu jdejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħaslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor bħalma huma l-ħasejl tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktieli tal-bronż. Mela l-Fariżej u l-kittieba staqsewh: dan il-għala id-dixxiepli tiegħek ma jġibux ruħhom skont it-tradizzjoni ta' missierietom imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżdu weġibhom: sewwa ħabbar Iżajja fuqkom, ja nies ta' wiġġ ieħor, bħalma hu miktub: dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni, fierħa hi l-qima li jagħtuni, jgħallmu dottrina li mhijiex għaj preċetti tal-bnedmejn. Hekk intom twarbu l-kmandamenti ta' Alla biex tħadnu t-tradizzjoni tal-bnedmejn. U qalilhom: ħelu iġġibu fix-xejn il-kmandamenti ta' Alla biex tħarsu t-tradizzjoni tagħkom. Mose qal: weġġaħ lil missierek u l-ommok, u min iżeblaħ lil missieru jew l-ommu għandu jieħu l-mewt. Imma intom tgħidu: jekk wieħed jgħid lil missieru jew l-ommu, il-ġid li għandi li jista' jkun ta' għajnuna għalik huwa qurban, jiġifieri offerta lil Alla, intom imbagħad ma tħalluh jagħmel xejn iżjed għal missieru jew ommu. Hekk iġġibu fix-xejn il-kelma ta' Alla bit-tradizzjoni li tgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti kemm riflessjonijiet nistgħu nagħmlu importanti ħafna fuq il-qari tal-lum. Xtaqt nibdibma fuq xi ħaġa fuq l-ewwel qari. L-ewwel qari l-bieraħ u llum qrajna l-ewwel parti tal-Bibja, tal-ktieb tal-Ġenesi eżis ħuti.
hemm parti importanti ħafna l-ewwel 3 kapitli tal-ktieb tal-Ġenesi huma bħal pedament tal-binja li hija l-fidi tagħna u x'hekk allura kemm importanti li kieku naqrawhom u nifhmuhom tajjeb għax ħafna drabi interpretajnihom wisq b'mod infantili u x'hekk. X'irid jgħidilna l-ktieb tal-Ġenesi? Mhux ħanejt kollox, ħanejt xi ħaġa żgħira ħafna u x'hekk. F'dan li qrajna llum, Eżis Ħuti. Naħseb li aħna l-adulti fil-fond ta' qalbna wkoll nagħmlu mistoqsijiet, mhux it-tfal biss jistaqsu ħafna, aħna wkoll nistaqsu ħafna mhux hekk u x'hekk. U l-mistoqsijiet tagħna ħafna drabi jibqgħu moħbijin f'qalbna. Jkunu mistoqsijiet kbar, mistoqsijiet importanti. Pereżempju, minn fejn ġejja l-ħajja? Aħna x'ġejna fid-dinja? Ommi u missieri setgħu jixtiequ jkollhom tarbija qabel tnissilt jiena, però ma setgħux jixtiequ lili ma kinux jafuni, mhux hekk? Kien hemm xi ħadd li xtaqni qabel ma eżistejt, iva Eżis Ħuti ta'. Alla riedek u xtaqek qabel ma eżistejt u biss seta' jixtieqek għax hu kien jafek biss. Kosu x'intu qod taħseb. Alla kien jaf ħajtek, ħajjitna. Mill-bidu sal-aħħar bit-tajjeb u bl-inqas tajjeb tagħha. U minkejja d-difetti u d-nubiet kollha tagħna tant ħabna li ridna neżistu. Kieku ma ridni xew, ma konniex neżistu. Mena l-mistoqsijiet il-kbar tal-ħajja Eżis Ħuti. Minn fejn ġejja l-ħajja? Fejn sa tieħu l-ħajja? X'in immutu x'jiġri? Kum ma nfittxux it-tweġiba fil-Bibja ma nsibuha mkien. Il-Bibja ma tistax tagħtina tweġibiet xjentifiċi. Mhux ħa tgħidilna kif ġiet l-evoluzzjoni, kien fittxu dawn it-tweġibiet fil-Bibja nisbaljaw. Però l-Bibja tgħidilni iktar affarijiet iktar importanti. Minn fejn hu ġej il-bniedem? X'sens fija l-ħajja tal-bniedem? Fejn trid twassal il-ħajja tal-bniedem? U hemmhekk għandna nfittxuhom it-tweġibiet u x'hekk għal mistoqsijiet il-kbar tal-ħajja fil-kelma tal-Eżis Ħuti ta'. Imbagħad niġu għall-Evanġelju tant sabiħ tal-lum mhux hekk. Mena fil-bidu tal-Bibja jgħidilna minn fejn hu ġej il-bniedem, il-Bibja twieġeb għal mistoqsijiet il-kbar min hu Alla u min hu l-bniedem. U Ġesu fl-Evanġelju dawn il-mistoqsijiet jtieħodhom għall-milja tagħhom mhux hekk. Għax sfortunatament matul iż-żminijiet mhux il-poplu tal-labista aħna wkoll indaħħlu ċerta tradizzjonijiet li flok ma l-bniedem iresqu iktar lejn Alla u jagħmlu iktar ta' dinjità lill-bniedem ikissruh. U x'hekk smajna hekk dan li ngħad fil-Vanġelu, importanti nispjega ngħid u x'hekk li l-Evanġelu mhux qed ikellemna fuq l-iġene ta'. L-iġene importanti li jaħsel li qabel ma jiekol, ma dan mhux fuq hekk qed ikellemna. Il-Fariżej kellhom dik l-idea li jekk tmur is-suq jew tmur f'post fejn hemm ħafna nies, inti ltaqa' ma' ħafna midinbejn ara diġà l-ġudizzju. U dawn il-midinbejn jikkontaminawk speċi u ma tinħasilx ħan tidħol id-dar u tmur tiekol, speċi dak il-ħażen ħajidħol ġo fejk u jikkontamina lilek ukoll. Araw kemm hi tradizzjoni umana li jikkontra l-imħabba li jriedna ngħixu Alla. Il-liġi tal-li għall-imħabba, mhux hekk. Jekk jiena nitlaq bil-pont li n-nies midinbejn, jiena ħa nitbiet minnhom. Qed niġġudikhom, mhux hekk. U dak li qed jgħid Ġesu fl-Evanġelju tal-lum saħansitra iġibilhom dak l-eżempju ta' tradizzjoni li kellhom li daħluha huma. Li jekk jiena obbligat, ovvjament kulħadd obbligat lejn il-ġenituri tiegħu li jieħu ħsiebhom u jagħtihom dak li għandhom bżonn u ngħinhom mill-aħjar li nista'. Però jekk jiena ngħidilhom dak li jien obbligat lejkom huwa qurban, jiġifieri noffrih lil Alla li jien neħles mid-dover tiegħi ta' iben lejn il-ġenituri tiegħi. Billi dak li suppost nuża biex ngħin il-ġenituri tiegħi noffrih lil Alla. Ovvjament din ma tagħmel sens. Għalhekk qed jgħidilhom intom ġibu fix-xejn il-liġi tal-Alla, il-kmandament ta' weġġaħ il-missierek u l-ommu, bit-tradizzjonijiet tagħkom bħal huma dawn u jgħidilhom fl-aħħar u bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Eżis Ħuti ma niskantawx li aħna wkoll ta' indaħlu kultant tradizzjonijiet u drawiet li flok ma jgħinuna ngħixu aħjar il-liġi tal-Alla, ibeduna iktar minn Alla u minn xulxejn. Ma luridu noqogħdu ħafna attenti. Nitolbu l-mulejja tina l-għajnuna tiegħu illum Eżis Ħuti ta'.
biex l-ewwel nett nifhmu u naċċettaw kif smajna llum l-ħajja don t'Alla. Il-ħajja rigal ta' Alla żisħuti. Rigal ta' Alla li jħobbna. Min ma jaċċettax dan bħala sens tal-ħajja, mhux ħajsib sens ta' ħajja. Mhux ħansibu sens tal-ħajja fl-affarijiet materjali. Il-ħajja fija sens wieħed biss. Hija rigal ta' Alla li jħobbna. U t-tieni biex ngħixu din l-imħabba t'Alla u x'hekk. Il-ħajja tagħna u s-sens ta' ħajjitna rridu nfittxuh fil-kelma t'Alla, mhux fit-tradizzjonijiet tal-bnedmejn. U x'hekk. Allura nitolbuh il-Mulej jagħtina grazzja li fuq kollox nifhmu li Alla jridna ngħixu l-imħabba lejh u lejn xulxejn. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna maħluqa xbija t'Alla u permezz tal-magħmudija u l-griżma ngħixu din ir-rabta tagħna miegħu billi nfittxu biss li nagħmlu dak li jridu. Ngħidu għalhekk dawwalna Mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Dawwalna Mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Għejn il-Knisja tiegħek Mulej biex taraf tiddistingwi l-messaġġ tal-Vanġelu minn kull xorta tal-liġijiet u preċetti tal-bnedmejn. Nitolbu dawwalna Mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Għejn il-mexxejja tal-popli biex fil-waqt li jarfu l-aspetti pożittivi ta' kull twemmejn jippromovu dialogu mibni fuq l-imħabba u r-rispett. Nitolbu dawwalna Mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Kun mal-ġenituri anzjani u dawk li jħossuhom waħidhom u għamil li qatt ma jiġu nieqsa mill-imħabba u l-attenzjoni tal-uliet u l-ħbieb. Nitolbu dawwalna Mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Mexxi Mulej lil din il-komunità fil-mixja tagħha warajk sabiex fil-fedeltà għat-tradizzjoni tibqa' dejjem miftuħa għat-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Nitolbu dawwalna Mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Nixtieqek nitlob il-Mulej biex il-vjaġġ li għamel il-Papa f'żewġ pajjiżi Afrikani fejn hemm ħafna nkwiet iħalli ħafna ġejt u jġib il-paċi jeżisħuti. Jekk nitolbu bil-qalb din il-ħaġa ta' ekku nitolbu wkoll il-Mulej jibgħatilna x-xita u ħarisna imma minn u xek disgrazzi naturali. Nitolbu ħafna għal popli tat-Turkija u s-Sirja milquta mit-terremot, dawk li mietu biex il-Mulej jagħtihom il-misriħ ta' dejjem u dawk li qed ibatu biex isibu min jgħinhom kemm jista' jkun malajr. Nitolbu wkoll għall iżisħutna li jsegwu dil-qudiesa permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra, ma ninsew qatt-l-anzjani tagħna l-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb persuni vulnerabbli, dawk li bżonn it-talb tagħna u dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. Inżidu issa t-talba tagħna fi skiet. U Alla li tista' kollox ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek nadda fil-qlubna minn kull ħażen biex it-talba tagħna issir togħġbok bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-ilma u nbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna li uniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art, maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu
isir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għajda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-ard, nbierek miġġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erwieħ ta' ħutna Margherita, Giuseppe u Joseph Camilleri. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Aqti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Giuseppe, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżisħuti għall-Ewkaristija li ċċelebrajna fl-imkien u għal dak kullu li jagħmel magħna. Nejdu bil-qalb grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla,
waħfir li, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfir li, Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla, Inti ridna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.